tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Iltqajna biex niftakru f'qutna mejtin, nitolbu suffraġġju għalihom u nofru s-sagrifiċċju ta' Ġesu, il-misteri Quddiesa tal-mewt tal-mulej u l-qawmien tiegħu mill-imwiet għal ħutna l-mejtin kollha. Ejjew fil-bidu ta' din il-Quddiesa niftakru fid-dnubiet tagħna, narfu ħtijietna u hekk nitħejjew biex nilqgħu il-misteru tal-imħabba, tal-ħniena u tal-faraġġ tal-mulej. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u billi ħallejt mirjieti tiegħi bl-akbar tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, lill-Anġlu l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Niħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Bit-tiba tiegħek mulej għati biden għat-talb li qegħdin nagħmlulek biex kif jissaħħaħ it-twemmin tagħna fil-qawmien ta' ibnek mill-imwiet, hekk titqawwa t-tama tagħna fil-qawmien mixtieq tal-qaddejja kollha tiegħek għall-ħajja. B'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsalta flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ittra ta' San Pawlu Apostlu lir-Rumani. Ħuti, ħadd minna ma jgħix għalih innifsu u ħadd ma jmut għalih innifsu. Jekk ngħixu għall-mulej. Jekk immutu mmutu għall-mulej. Mela sew jekk ngħixu, sew jekk immutu aħna tal-mulej. Kristu għalhekk miet u rxoxta biex ikun sid kemm tal-ħajjin u kemm tal-mejtin. Aħna l-kolla tnidru quddiem it-tribunal ta' Alla għax hemm miktub daqskemm jien ħaj jgħid il-mulej quddiemi qed jinżel għall-kubtej kull bniedem u kull insien qed ifaħħar lil Alla. Għalhekk kull wieħed minna qed jagħti kont tiegħu innifsu lil Alla. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħar lil Alla. Għas-salm ngħidu flimkien, nittama fil-mulej, nittama f'kelmtu. Nittama fil-mulej, nittama f'kelmtu. Mill-qiegħnet insejjaħlek mulej, mulej jisma' l-leħen tiegħi. Ħajkunu widnejk miftuħa għal-leħen tat-talb tiegħi flimkien. Nittama fil-mulej, nittama f'kelmtu. Jekk tal-ħtijiet intagħti każ mulej, mulej min jista' jżomm sħiħ. Imma għandek hemm il-maħfra biex hekk int tkun miqjum flimkien. Nittama fil-mulej, nittama f'kelmtu. Kol bil-wefqa. Alleluja.
Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu mar f'belt jisimha Najn u marru miegħu id-dixxipli tiegħu u kotra kbira ta' nies. Kif wasal qrib il-bieb tal-belt kienu qegħdin iġorru wieħed mejjed li ommu mara armla ma kellix ħliefu u magħha kien hemm maġmilu ta' nies mill-belt. Kif ra l-mulej tħassara, tibkix qalilha. Imbagħad resaq u mess it-tebut u dawk li kienu qegħdin jerfgħuh waqfu u qal: Żagħżugħ qiegħed ngħidlek qum. U l-mejjed qam bil-qiegħda u beda jitkellem. U Ġesu taħ lill-ommu u n-nies kollha qabadhom il-biża' u bdew jagħtu glorja lil Alla u jgħidu li profeta kbir qam fostna u li Alla żar il-poplu tiegħu. U dan li ntqal fuq xteret mal-Ludija kollha u ma' dawk l-inħawi kollha. Il-kelma tal-mulej. Fi 3 snin li Ġesu għamel iterraq fil-Galilija u fil-Ludija u fis-Samarija. Kien hemm mumenti meta wera l-qawwa tiegħu fuq il-mewt. Qajjem il-mewt lit-tifla ta' Ġajru li kellha 12-il sena. Qajjem il-mewt lil dan iż-żagħżugħ, it-tifel uniku tal-armla ta' Najn. Qajjem il-mewt lil ħabib tiegħu Lażru. Dawn it-3 episodji kienu juru lil poplu kif smajna wkoll fil-Vanġelu tal-lum minn San Luqa li profeta kbir kien qam f'nofshom. Meta iltaqa' ma' iż-żewġ tqaħwa ta' Lażru, il-mulej tkellem ikkonferma l-qawwa tiegħu fuq il-mewt. Jien hu l-qawmien u l-ħajja. Kull min jemmen fija ma jmur qatt. U dan il-kliem qalu wkoll f'Kafarnawm skont l-Evanġelju ta' San Ġwan kapitlu 6 meta tkellem fuq il-kelma tiegħu u l-ħobbs tal-Ewkaristija bħala l-ikel tal-ħajja ta' dejjem. Kull min jiekol dal-ħobbs jgħix fija u jiena fih u jiena nqajmu fl-aħħar jum. Għaliex it-tqarribina li nagħmlu li bija aħna nkunu ħaġa waħda mal-mulej. Għalkemm aħna nies dgħajfin. Aħna nies li kuljum qegħdin nersqu lejn dak il-mument fejn inħallu kollox hawnhekk u nkunu ħaġa waħda miegħu. Aħna nersqu lejn it-tqarribin inkunu qed induqu id-destin tagħna stess. L-amara ta' din id-dinja tinħall u titħejja lina amara sabiħa fil-ġenna. Jiena sejjer, se nħejjilkom post għalilna l-mulej. Kieku ma kienx hekk, kont ngħidilkom. Kemm hi ħaġa sabiħa li aħna llum inqawwu l-fidi tagħna f'dawn il-wegħdiet ta' Ġesu. Dawn l-episodji huma 3 li l-Vanġelu isemmu jikkonfermaw il-kelma ta' Ġesu. Għaliex bil-kliem tista' tgħid ħafna affarijiet. Imma Ġesu il-kelma li qal u s-seta li qal li għandu fuq il-mewt uriha waqt li kien fostna u kkonferma b'mod speċjali u l-iżjed b'mod qawwi fl-irxoxt tiegħu nhar l-Għid il-Kbir. It-3 persuni li semmejt, it-tifla ta' Ġajru, it-tifel tal-armla ta' Najn, Lażru, irritornaw mill-mewt
Imma mbagħad wasal il-jum meta għamlu l-pass u daħlu fl-eternità. Mela il-qawwa li wera Ġesu ma kinitx l-istess bħal qawwa kbira li wera fl-irxox tiegħu mill-mewt, fejn hu darba l dejjem rebaħ fuq il-mewt. Difnuh ġo qabar, imma aħna li rajna u li nafu bih huwa l-qabar vojt. L-irxoxt tal-mulej huwa għalina s-sinjal veru tal-qawwa li l-eżiż ħutna li ħallewna u aħna wkoll. Meta ngħaddu mill-velu tal-mewt, hemm jistennina il-qawmien għall-ħajja. Li aħna nsejħulu ir-raqda tal-mewt, il-mistrieħ tal-mewt. Dawn huma espressjonijiet antiki ħafna li minn dejjem użajna għaliex Ġesu meta tkellem fuq il-mewt tal-Lażru qalilhom rieqed. Kien mejjed. Imma Ġesu juża din il-kelma. U tantu hekk li l-ewwel insara fuq l-oqbra tagħhom ma kinux jgħidu miet imma raqad fi Kristu. Raqad fi Kristu. Din ir-raqda tal-mewt li aħna fiha nistennew il-qawmien għall-ħajja fl-aħħar jum. Tgħiduli allura se noqogħdu nistennew ħafna? Meta ngħaddu mill-velu ta' bejn din il-ħajja l-oħra, il-ħin ma jibqax importanti. U għalhekk qed nitkellmu bħalma jgħidilna l-Apostlu missierna fuq misteru. Il-kelma tal-faraġġ li għatijinna l-Apostlu missierna fl-ewwel qari li smajna llum mill-ittra lir-Rumani kap 8. Sew jekk ngħixu, sew jekk immutu, aħna tal-mulej. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Jistrieħu fis-sliem. U tjeżis imdawlin u msaħħin bil-kelma ta' Alla u bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħu, ejjew nitolbu lill-Missier bi Kristu Sidna ħalli jisma' dawn it-talbiet tagħna. Għall-Knisja kollha biex tkun xhud fidila tat-tagħlim ta' Kristu li jimlielna qalbna bit-tama li meħlusin minn kull dunub ninaqdu miegħu fil-ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għall-mexxejja tal-ġnus biex bis-seta' fdata lilhom u bil-imħabba li ġejja minnek jaħdmu dejjem għall-ġustizzja u s-sliem fost il-popli kollha sakemm jinġabru miegħek f'Ġerusalemm tas-sema. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għall-morda u għal kull min għaddej minn żminijiet iebsa biex jaqdu d-tbatijiet tagħhom ma' dik ta' Ibnek Ġesu għas-salvazzjoni tad-dinja.
nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għall-familji kollha biex imħeġġin mill-kelma tiegħek u mqawwijin mill-imħabba tiegħek ikunu ambjent tajjeb u sod fejn it-tfal u żgħażagħ jikbru u jimmaturaw bħala ċittadini xierqa u nsara tajbin. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għalina lkoll imqaqqlin mit-tama tal-ħajja ta' dejjem inġbarna biex nitolbu għal ħutna l-mejtin l-aktar dawk li ħadd ma jitlob għalihom sabiex bil-mod kif ngħixu fuq din l-art inħejju ruħna sewwa għal ħajja miegħek fl-eternità. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U Alla li tara fil-ħsibijiet u x-xewqat kollha tagħna ilqa' dawn it-talbiet tagħna. U kull xewqa tajba li tnissel ġewwa fina. U saħħaħna biex nagħmlu biss u dejjem dak li tixtieq minna inti bi Kristu Sidna. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missieħ li jista' kollox. Il-qalbu lejn idejk is-sagrifiċċju għat-tifkir u l-glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Fit-tiba tiegħek mulej ilqa' l-offerti li qegħdin nagħmlulek għall-qaddejja kollha tiegħek ħutna l-mejtin biex iddaħħalhom fil-glorja ma' ibnek li miegħu qegħdin ninaqdu bis-sagrament kbir tal-ħnina tiegħu u li għaxu jsalta għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej missier Quddies Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr bi Kristu Sidna. Bih feġġet għalina it-tama tal-qawmien għallejna. Hekk li aħna għad li mniktin għax nafu li għandna mmutu. Nitfarġu bil-weda ta' ħajja oħra li qatt ma tintemm. Għax għal dawk li jemmnu fik mulej, il-ħajja ma tintemmx imma tinbidel. U mal-mewt tal-ġisem fuq din l-art titħejja lina mara għal dejjem fis-sema. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, matroni mad-dominazzjonijiet, maqtejja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek
u ngħidu bla għeda. Quddies tassew int mulej u jistoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu, għax b'ibnek Ġesu Kristu Sidna u bil-qawwa tal-Ispiritu Santu inti tagħti l-ħajja. Kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex minn tluħ ix-xens sanżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek b'dawn l-offerti biex ikunu kkonsagrati lilek. Minn ċokol tagħna nitolbuk qaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru l-ġisem u d-demm ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bi kmandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għax hu fil-lejl li fih ingħata għalina bħal ħobs radlek il-ħajr, birek, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħall-kalċi radlek il-ħajr, birek, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk mulej aħna u nagħmlu dan tifkira tal-passjoni li hija ibnek fdina u tal-qawmin u tluħ glorjuż tiegħu fis-sema. Aħna li qegħdin nistennew u nittamaw it-tieni miġja tiegħu b'ratti l-ħajr nofrulek dan is-sagrifiċċju ħaj u qaddiż. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek. Ara fiha l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha rid terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-demm ta' ibnek, nimtlew bl-Ispirtu qaddiż tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li hu jagħmel minn offerta li tibqa' għal dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-magħżulin tiegħek, mal-Verġni Mqaddsa, Omm Alla Marija, mal-Apostlu l-Martri glorjużi tiegħek u mal-qaddisin kollha li kif nittamaw inkunu dejjem għalina quddiemek. Għamel nitolbuk mulej li din il-vittma terġa' tħabbibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq u fidu fl-imħabba l-Knisja tiegħek
tal-ġej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qiegħed jgħin, l-isqijiet u l-ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksieb tal-il. Ilqa' bit-tjieba it-talb u x-xewqat ta' din il-familja li inti ridta tinġabar madwarek. Għadel Missir Ħanin li l-uliedek kollha kull fejn jinsabu u għaqadhom miegħek il-koll. Ħenna l-kut ta' Mejtin u għadha kollha li ħalliltin il-ħajja fis-sewwa tiegħek. Daħħalhom fis-salta tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll ħassu biex inkoll flimkien itaxxu għaddejjem fis-seħħ tiegħek. Hemm inti x-xorta quddiem minn għajnejna, hemm narawk alla tagħna kif inti fik innifsek. Hemm insiru mixtuq għaddejjem u għaddejjem infaħruh bi Kristu Sidna li bih intfawwad id-dinja u l-ġid. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla Missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu l-iben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun it-tritien kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna d-dnubitna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La taħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-dehim. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull dehim. Agħtina fit-tiebol li nagħtihak il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-biġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għad lill-Apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Agħtiha slim u l-għaqda li inti trid fiha, inti tgħixu s-salta għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Dan hu l-ħaruf tal-Alla, dan hu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem jistrieħu fis-sliem. Nitolbu. Tqarbilna mulej bis-sagrament ta' ibnek il-waħdini li kien issagrifikat għalina u qam glorjuż għal ħajja. Fiċ-ċokontana nitolbuk għal Quddiesa kollha tiegħek, ħutna l-Mejtin, biex tnaddafhom bis-saħħa tal-misteru tal-Għid u ssebbaħhom bid-don tal-qawmien mill-imwiet bi Kristu Sidna. Għadna kemm iċċelebrajna flimkien il-misteri Quddiesa u tlabna lil mulej biex idaħħal fis-saltna tiegħu tal-għena id-dawl u s-sliem lil ħutna kollha li marru qabilna bis-sinjal tal-fidi li ħadu fil-Magħmudija. Qalbna qawwija fil-misteru tal-qawmien mill-imwiet sejrin issa nbierku l-oqbra ta' ħutna li jinsabu midfunin hawn. Jistennew il-miġġja tal-mulej fil-glorja biex miegħu inqumu lebsin in-nuqqas ta' taħsir u l-immortalità. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem jistrieħu fis-sliem. Jien u l-qawmien u l-ħajja, kull min jemmen fija wkoll jekk imut ikollu l-ħajja, u kull min jgħix u jemmen fija dan ma jmut qatt. U għalla glorja tal-fidili u ħajja tal-ġusti, ħenna l-Quddiesa kollha tiegħek ħutna l-Mejtin għax huma emnu fil-misteru tal-qawmien tagħna mill-imwiet bi Kristu Sidna. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' Daw ta' dejjem jiddu fuqhom. jistrieħu fis-sliem. Amen. Il-mulej magħkom. Jekk ukoll. Nilna li għadna hawn jaħfrilna d-nubietna u jilqa' lill-mejtin kollha fid-dawl u s-sliem. Amen. Jagħtina l-ħajja tal-għena bla tmiem ma' Kristu
li nemmnu li qam tassew mill-imwiet. U Amen. jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Sant. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Nroddu